jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. F'6 snin mitwaqqif tiegħu minn Gvern Laburista il-Bank Malti għall-iżvilupp ta' appoġġ finanzjarju ta' 623 miljun euro. Dan tħabbar miċ-Chairman tal-Bank Leo Brincat meta it-tnejn filgħodu tnieda ir-rapport annwali u l-istrateġija żmien li ġej tal-Bank Malti għall-iżvilupp. Brincat spjega kif il-bank ħareġ diversi skemi anke li kienu ta' importanza f'perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Dawn l-iskemi jiġu approvati kemm mill-Unjoni Ewropea u anke mill-Gvern. Il-bank ħareġ 9 biljun euro fl-iskema ta' matul il-pandemija imsejħa COVID-19 Guarantee Scheme u dan fisser valur miżjud gross fil-ġid nazzjonali ta' 1.7 biljun euro jew 13% minn dak irreġistrat fl-2019 fis-sena ta' qabel il-pandemija. Dan flimkien ma' sussidju li ngħata mill-bank biex ikun issussidjat il-prezz tal-ġwies. Brabta ma' dawn iż-żewġ issues biss, il-bank iffaċilita 9 biljun euro. Il-meta għet iqis iċ-ċokon tal-bank, u li aħna m'għandniex ovvjament il-cloud tal-banek il-kbar kommerċjali, dis-somma tikber ikbar fil-proporzjon. Biss mbagħad aħna fuq livell kumulattiv lill-komunità iffaċilitajna 623 miljun li hija somma sostanzjali ħafna. Sostna li l-bank qed jaħdem favur il-protajiet ġodda tal-pajjiż fosthom dawk favur il-qalbiet diġitali u ambjentali. Il-viżjoni tal-bank hi li tkun aktar viżibbli fix-xogħol siewi u l-iskemi li joħroġ. Mir-rapport annwali tal-Bank Malti għall-iżvilupp ħareġ l-sena l-oħra dan lil kważi 1300 negozju u studenti b'self li jlaħħaq il-81 miljun euro żieda fl-investiment ta' aktar minn 10 miljun euro meta mqabbel ma' sena qabel. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll il-bank irreġistra profitt ta' 3.8 miljun euro fl-2023, dan fil-waqt li anke l-assi tal-bank issaħħu sew meta s-sena l-oħra ammontaw għal 100 miljun euro. Preżenti għat-tnedija ta' dan ir-rapport kien hemm ukoll il-Ministru għall-Finanzi Klajt Karwana u qal li l-għajnuna mill-Bank Malti għall-iżvilupp fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali kienet indispensabbli għan-negozji u tkellem dwar kif il-bank għandu jkompli jissaħħaħ għal ġejjieni.